Il-ħamis filgħaxija fil-Ħamrun, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi wara 10 minuti jispjega li dak li ddeċidiet l-Aġenzija Standard & Poor's kien torta kulħadd minn barra tal-Gvern, żied jgħid li b'reviżjoni l-isfel tas-saħħa tal-ekonomija ta' pajjiżna ma kinitx waqgħet id-dinja. Waqgħet id-dinja le. Fost il-kritika li saret minn Standard & Poor's kien hemm dik dwar l-istat ħażin ħafna tal-finanzi tal-Ene Malta, tant li r-rapport jgħid li l-Ene Malta qiegħda fi stat ta' agonija. Fil-Ħamrun iżda l-Prim Ministru tax jifhem li Standard & Poor's qalet eżatt bil-kontra. Li faħru lill-Gvern għal dak li għamilna biex inġibu l-finanzi tal-Ene Malta fis-sod. Lorenz Gonzi ddikjara wkoll li Standard & Poor's waslet tal-konklużjoni tagħha minħabba l-pjan tal-Partit Laburista għat-traħħis tal-kontijiet tad-dawlu tal-ilma. U allura dat diskors seta' wkoll kellu effett fuq l-analiżi ta' dawn l-Standard & Poor's. Il-Prim Ministru tax jifhem ukoll li l-esperti huma biss dawk li jġib il-Partit Nazzjonalista jew dawk li attendu fl-attivitajiet li jitkellem fihom hu. L-esperti ta' vera, l-esperti illi huma esperti li m'għandhomx xi rabta mal-Labour Party dawn. Għal darb'oħra fil-Ħamrun, Lorenz Gonzi ders komdu għall-aħħar dwar il-fatt li l-Partit Nazzjonalista ilu 25 sena fil-Gvern. Kull darba li jitkellmu daw jgħidu li n-nazzjonalisti ilhom 25 sena fil-Gvern. U jien indur lura u ngħidilhom mhux vera, 14 sena għinna fil-Gvern. Fil-preżenza tal-Ministru Austin Gatt li l-ħamis filgħaxija kien qed imexxi t-tim nazzjonalista taħt it-tenda fil-Ħamrun, Lorenz Gonzi wissa li fil-ġimgħat li ġejjin l-isforz nazzjonalista ser ikun qed jikber. U għalhekk f'dil kampanja l-enerġija tagħna tiżdied u mhux tonqos